Xjenza Malta nedit il-programm ta' riċerka transdisciplinari, it-TRP, inizjattiva ġdida ta' finanzjament li għandha lan li tħeġġeġ l-iżvilupp ta' soluzzjonijiet innovattivi għal sfidi soċjali u ambjentali li qed jiffaċċja pajjiżna. Il-programm se jġib flimkien lill-akkademja, l-industrija, il-gvern u s-soċjetà ċivili permezz ta' struttura ta' konsorzju bbażata fuq il-mudell tal-Quadruple Helix. Ispirat mill-programm Ewropew Horizon Europe, dan il-programm ġdid jappoġġja proġetti relatati ma' oqsma bħat tibdil fil-klima, il-bliet intelligenti u sostenibli, il-kanċer, is-saħħa tal-ħamrija u r-restawr tal-oċeani u l-ilmijiet. L-enfasi ewlenija tal-programm ifuq l-impatt prattiku, bi proġetti li mistennija jwaslu għal teknoloġiji ġodda, inizjattivi pilota u soluzzjonijiet li jsarfu f'politika nazzjonali. Id-direttriċi ta' Xjenza Malta, Anteja Fabri, elenkat l-iskop tal-programm. Lan ta' dan il-programm huwa li jaqgħad flimkien 4 setturi differenti biex flimkien dawn jissottomettu proposti tagħhom f'waħda mill-5 challenges li jridu li huma sfidi nazzjonali li qed niltaqgħu magħhom illum. Il-setturi li rridu jinaqdu flimkien rridu jkunu mis-settur pubbliku, is-settur privat, NGOs u anke l-akkademja. Il-kap eżekuttiv ta' Xjenza Malta, Silvio Xerri, qal li l-entità tibqa' impenjata li ssaħħaħ il-qasam ta' riċerka f'Malta permezz ta' eċċellenza xjentifika u ambizzjoni akbar biex il-pajjiż jkompli jkabbar il-kapaċitajiet tiegħu fil-qasam tal-innovazzjoni. Il-Ministru responsabbli Clifton Grima li kien preżenti għat-tnedija qal li dan il-programm jirrappreżenta pass importanti fl-innovazzjoni f'Malta filwaqt li enfasizza l-progress li diġà sar tant li llum ninsabu fit-12 post fost l-Istati membri grazzi għall-investiment u pjanar fit-tul. Sostna li l-programm ukoll se jikkontribwixxi għall-anijiet tal-Viżjoni Malta 2050. Aħna rridu li r-riċerka u l-innovazzjoni ma tiġix meqjusa bħala xi ħaġa astratta, imma xi ħaġa li ngħixuha kuljum, xi ħaġa li tagħmel id-differenza kuljum. U l-fatt li propju nedejna fl-ewwel ġranet ta' din il-leġislatura ġdida dan il-fond partikolari qegħdin insejħu lid diversi kategoriji li għamilt referenza għalihom fid-diskors tiegħi sabiex jingħaqdu mill-ewwel ġurnata u x-xogħol tagħhom ir-riżultat finali, il-prodott finali ikun wieħed illi jinħass u jingħara anke mill-pubbliku ġenerali.